tistax taqbadni, hawnni jarti. Ma tistax taqbadni. Ħares! Xkappu lavur sabiħ Alla jpitter kull flaxija. Biex juri mħabba kbira għalija. Għalik. Dan Alla li ħalaq dan kollu. Niddubi ta' kemm jarani, wis anqas jafni. Forsi Alla setani jħobb raġel qaddis, imma mhux xi ħadd bħali. Rifka, mhux li kien int kont miegħi f'dawk it-3 snin li għallimna. Il-profeta Ġesu? Safira, Marja Madalena tajdenna dwaru? Iva jidilna x'ġara. Mela le, idħlu. mela. Irridu nibdew mill-bidu. Meta ltqajt ma' Ġesu? Le, biex nifmu sew l-istorja ta' Ġesu, irridu nibdew mill-bidu net. Kif tallimna l-iskrittura? Fil-bidu, Alla ħalaq l-art, il-pjanti, l-annimali, l-asafar u kreaturi tal-baħar. Alla għamil il-bniedem mit-trab tal-art u nefaħlu f'imnifseħ nifs il-ħajja. L-ewwel bniedem issejjaħ Adam. Alla qal mhux sewwa li l-bniedem jgħix waħdu, ħanamillu għajnuna tot għalih. Għalhekk Alla ħa kustilja minn Adam. Għamel mara u semmija Eva. Adam u Eva għexu fil-preżenza tal-Alla fl-Eden. Ġnien sabiħ li hu lesta għalihom. Alla kien jimxi u jitkellem magħhom f'dan il-ġnien. Ma kienx hemm tbatija, moħqrija jew mewt. Alla qal lil Adam: tista' tiekol mis-siġar kollha tal-ġnien ħlief mis-siġra tat-tarif tajjeb u ħażin. Jekk tiekol minn din is-siġra, tmut. Darba, Satan attanta lill-Eva. Ġabret frotta u gidmita. Ir-raġel tagħha kien magħha. Tagħtu mill-frotta u kiel. Id-diżubbidjenza ta' Adam u Eva erdet l-armonija li kien hemm fil-ġnien. L-armonija li kien hemm bejn ir-raġel u l-mara u dik ta' bejnhom u Alla. Ir-raġel ġie misħud tal-ħajja ta' xogħol qiebes. U l-mara żidilha l-uġieħ tal-ħlas u kellha toqgħod għar-raġel tagħha. Iżda Alla wieħed ukoll. Miż-żerrija ta' mara kellu jitwieled dak li jaffeċ ras is-ser. Fl-iskrittura mqazza, Alla ħanin jitkellem dwar pjan kif jikseb lura armonija u ġieħ għal ħolqien tiegħu. Parti minn dan il-pjan jirrevelah lil Abram. Abram kien jafda f'Alla. U Alla wiegħed li jbierek lil Abram u lil ġnus kollha tal-art permezz tiegħu. Darba, Alla prova lil Abram. Staqsih biex joffri lill-ibnu b'sagrifiċċju. Abram kien jaf li permezz ta' dan it-tifel, Alla kien wedu li se jagħtih ġens kbir u jibierku. Għalhekk, għafda f'Alla u għobdieħ. Alla qal: Abram, issa naf li lili tobdini, għax ma ċħatnix minn ibnek il-maħbub.
Abram ram muntun fil-qrib u Abram offriħ sagrifiċċju lill-Alla minflok ibnu. Il-muntun provdut minflok it-tifel ta' Abram kien titwila lejn il-pjan kbir ta' Alla. Il-pjan li jeqret is-saħħa ta' dnub u l-mewt u jirreġġa' lura lill-bniedem għar-relazzjoni intima miegħu. Kien hemm tfajla tgħix f'Nażaret li kienet marsa ma' raġel jismu Giuseppe. Kien jisimha Marija. Slim għalik mimlija bil-grazzja. Tibżax, Marija, int sibt grazzja qudiem Alla. Ara, int se tnissel fil-ġuf u jkollok iben u semmih Ġesu. Imma jiena verġini. Kif jista' jkun? L-Ispirtu Santu jiġi fuqek u l-qawwa ta' Alla tixħed del fuqek. It-tifel li jinsetwellet ikun qaddis u jissejjaħ bin Alla. Il-qariba tiegħek, Elisabetta, ukoll nislet iben u ġa għandha 6 xhur tqala, għalkemm jgħidu li ma jistax ikollha tfal, għax għal Alla ma hemm xejn li ma jistax isir. Jiena l-qaddejja tal-mulej. Ħajsir minni skont kelmtek. Għalhekk Marija tilqet ħaffef għand Elisabetta. Elisabetta. Marija? Kuġina! Oh, veru! Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. Għalfejn ħaġa kbira ġrat lili li il-mulej tiġi għandi. Kif smajt it-tislima tiegħek. It-tarbija fil-ġuf qabżet bil-fer. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej. L-ispirtu tiegħi jifraħ falla s-salvatur tiegħi. Għaxu xeħet għajneħ fuq ċokon tal-qaddejja tiegħu. Min issa l-qudiem kull nisa li sejjaħ li ħenja. Ġesu twieled Betlem, f'post fejn kienu żommu l-annimali, għax ħadd mill-qraba ma kellu post għal Marija u Giuseppe. Tajja ta' anġli xandru t-twelid tiegħu. Meta wasal iż-żmien biex li t-tifel jagħmlulu ċirkonċiżjoni, semmew Ġesu li jfisser Alla jsalva u maħduh fit-tempju biex jippreżentawh lill-mulej. Meta smajt il-ġraja tagħha, għaraft li Ġesu mhux profeta bħal l-oħrajn. X'rid jgħid l-anġlu meta lil Ġesu sejjaħlu li bent Alla? Ma tridx tgħid li Alla kellu x'jaqsam ma' mara? Le. Ftakar, Marija kienet verġni. It-tnissil ta' Ġesu kien miraklu mill-Ispirtu t'Alla. Alla jista' jagħmel kollox. Int ma temnux dan? Minħabba l-bidu mirakulus tiegħu, Ġesu twieled minn mara bħalek bħali. Iżda kien ħafna aktar. Indmu minn ħtijietkom! Ejjew tamdu! Alla jaffrilkom dnubietkom! Alla nnifsu tkellem dwar dan. Meta Ġwanni l-Battista kien qed jagħmel irġiel u nisa fix-xmara Ġordan. Jien nammitkom bl-ilma.
Imma ġej xi ħadd li hu bil-bosta aqwa minn. Jien ma jistħoqlix inħolli l-qfieli tal-qorq tiegħu. U jammidkom bl-Ispirtu Santu u bin-nar. Il-midra ġa qiegħda fidu biex iderri l-qiegħ u jiġbor il-qam fil-maħżen tiegħu. U l-Ispirtu Santu niżel fuq Ġesu, forma ta' ħamiema. Leħen mis-sema nstema, jgħid: Inti ibni l-Aziz, fik sibt l-għaxqa tiegħi. Wara l-mamudija tiegħu, Ġesu beda jgħallem u konferma l-awtorità tiegħu. Dak it-tifel ta' Marija? Iva, isktu. L-Ispirtu tal-Mulej qiegħed fuqi, għax sejjaħli biex inwassal aħbar tajba l-fqajrin. U għabatni nxandar il-ħelsin l-imjasrin u nagħti d-dawl mill-ġdid lill-omja biex nagħti l-libertà lill-maħqurin u nafża li issa l-waqt li fiħalla se jsalva l-poplu. Jitkellem sew. Till-iskrittura ġrat tassew illum, intom u tisimgħuni. L-iskrittura ġrat? Imma l-Messija biss jista' jwettaq dik il-weda. Kif nafuh dan? Bla dubju se tgħiduli tabib, tfejjaq lilek innifsek. Kliemu anqal ħafna u l-mirakli tiegħu ġalu lil ħafna jemnu. Dik, Emmi, reġet. Dak minu? Dak li mallem, minn Nazaret. Ġesu. Hej, Hej, Murlu, ħadd ma jridek. Malle, ħalli, tniġġis li l-ek nifsek, lanqas b'kemm tħares leha. Marija. Aħna x'għandna x'naqsmu, Ġesu ta' Nazaret. Aħna nafu minn int, il-qaddis tal-Alla. Iskot! Spirti ħżiena. Uħorġu minn din il-mara. Mietet. Atilla. Ser imissa. Le, raġel qaddis ma jagħmilx ħaġa bħal din. Marija. Bint Abram. Manda xejn. Din ħajja. Ta' miraklu. Min hu dar raġel? Anke l-ispirtu jobduh. Dan miraklu. Dan miraklu. Kif jista' jkun? Grazzi. Grazzi.
Grazzi. Grazzi. Minn dak in-nar, sirt dix-xiplu tiegħu. Rid nagħmel dak li joġob lill-Alla. Għal snin għex f'diżunur. Imma Ġesu ġabar li ġieħi. Keċċa minni l-ispirti ħżiena. Oh, qalbi. Safira. Dina, int smajt li l-Ġesu jgħallem u rajt ħafna mill-mirakli. Iva. Mela int taf għalfejn tlaqt kollox biex nimxi warajh. U ma konċ l-unika waħda. Konna bil-ġuħ fiżikament u spiritualment. Ridna xi ħadd biex jurina t-triq għand Alla. Wara ħafna snin ta' diżappunt u taħbit, ħafna minna qataw qalbhom. Imma Ġesu qisu nissel tama kull fejn kien imur. Dan minnu? Zazuh. L-unika tifel ta' Armla. Zazuh, Profeta kbir qiegħed jidher fosna. Alla ġi salva l-poplu tiegħu. Rajn jagħmlu lilek, jekk sempliċement tħobbu l-min iħobbkom. Xi ħlas jistħoq ilkom. Għax il-midinbin ukoll iħobbu l-min iħobbhom. U jekk tagħmlu l-ġid lil min jagħmlilkom il-ġid, xi ħlas jistħoq ilkom. Anke l-midinbin jagħmluh dan. Kif jista' jmissa? Kif is-sogra jkellim? Missu jistħi. Le. Ħobbu l-edewwa. Għamlulhom il-ġid. Selfu bla ma tistennew xejn. Imbagħad ikolkom ħlas tassew kbir. Għax intom tkunu li ta' Alla l-għoli. Għax Alla tajjeb anka mal-ingrati u mal-ħżiena. Uru ħniena. Bħalma missierkom huwa ħanin. Ġesu għallem li Alla ma jitrattax il-midneb bħala għadu, iżda bħala naġa mitlufa li jrid ireġa' lura lejn il-merħla. Sakemm Ġesu mar is-Sammarija, ma kunniex nafu li n-nies bħal ta' nofs demm b'tradizzjonijiet differenti li offenduna u li aħna maqdarna għal sekli sħaħ. Kellna nistmawhom u nħobbuhom. Min hi din il-mara li kulħadd jobod? Sammaritana, mhux raġuni biżejjed. Tlaqna, rridu nixxu l-ikel u ma rridux li l-mgħallem jistenna. Tatini nixrob. Inti ludi. Jiena mara Sammaritana. Kif titlob lili biex natik tixrob? Kiku taf id-don ta' Alla u minnu dak li qed jistaqsik biex jixrob. Kiku int titolbu. U kien jatik l-ilma tal-ħajja. Sinjur,
Lanqas għandek biex timlaw il-bir font. Mnejn se ġġib dan l-ilma? Huwa missierna Ġakob li tagħna dan il-bir. Minnu xorob u liedu u l-imrieħel tiegħu. Ma taħsibx li inti aqwa minn Ġakob, hux? Kull min jixrob minn dan l-ilma jerġa' jaqbdu laċċ. Imma min jixrob mill-ilma li nagħtih jien, qatt iżjed ma jkun bilaċċ. L-ilma li nagħtih jien isir fi ħajn tal-ilma li jwassal sal-ħajja ta' dejjem. Sinjur, għatini dan l-ilma. Imbagħad ma jerġax jaqbadni laċċ? Lanqas ma noqgħod niġi hawn nimla l-ilma? Mur sejjaħ lil żewġek u erġejjaw. Jien m'għandix żewġi. Ekku sewwa qed li m'għandekx żewġek. Inti żżewwiġt 5 darbiet. U r-raġel li għandek miegħek bħalissa mhuwiex żewġek. Qed lill-verità. Inti profeta, Sinjur. Missirijietna kienu jaduraw lill-Alla fuq din il-muntanja. Imma intom tajdu li wieħed għandu jadura lill-Alla f'Ġerusalem. Hemm minni mara, jiġi żmien meta mhux fuq din il-muntanja taduraw lill-missier, lanqas f'Ġerusalem. Intom taduraw lil dak li ma tafux sew. Imma tiġi sija, anzi issa hi, meta bil-qawwa tal-Ispirtu ta' Alla jibdew jaduraw lill-missier kif tassewu u joffrulu qima kif jixtiequ. Alla huwa Spirtu u bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħu biss jistgħu iqimuh kif hu tassew. Dik il-mara. Għaliex qed jitkellem magħha? Bdejt u jaf minni? Jien naf li l-Messija se jiġi. U meta jiġi, iħabrinna kollox. Jiena hu. Ejjew, araw ir-raġel li qalli kull ma għamilt. Ejjew. Tajt, danu l-Messija? Messija? Il-Messija? L-imwiet? Le, ma jistax ikun. Ejjew, araw. Ejjew. Rabbi, kull xi ħaġa. Jien għandi ikel li intom ma tafux bih. Jaqgħu xi ħadd ġabru l-ikel. L-ikel tiegħi u li nagħmel ir-rieda ta' min batni u li nwassal fit-tmiem l-opra tiegħu. L-eliqi bjadu u lesti biex isir il-ħsad. Araw ftit kemm ġej in-nies. L-aħbar it-tajba s-Samaritani wkoll. In-nies tal-belt ġew dejn Ġesu u talbuh biex jibqa' hemm u jgħallimhom. Bqajna jumejn u ħafna Samaritani emmnu fih. U min minnkom bl-ingwit tiegħu jista' jtawwa l-omru bjum biss. Mela jekk qas ħaġa tant żgħira ma tistgħu tagħmlu għaliex tinkwetaw. Ħarsu lejn il-ġili kif jikbru. La jinżġu u lanqas iħitu. Ngħidilkom li Salamum ma kienx ikun libes sabiħ daqs waħda minnhom. Mela, jekk Alla jlibbes imqar ħaxixa lillum hawn u għadha mhix, mela kemm aktar jieħu ħsiebkom. Nies ta' fidi ċkejkna. Katrinna l-fidi.
Kieku kelkom fidi mqar daq zerja tal-mustarda, kontu tgħidu l din is-siġra inqala mill-eruq u mur tħawwel fil-baħar u hi kienet tisma' minkom. Ma jistax ikun li ma jagħtaw skandli, imma ħażin għalih mini tihom. Ikun aħjar għalih li kieku jorbot ġebla ma' u jinxteħet il-baħar li jagħti skandlu lil wieħed minn dawn iċkejknin. Lil xiex tixbaħ is-saltna ta' Alla, tixbaħ lil raġel li żera żerrija tal-mustarda fl-alqa tiegħu. Din kibret u saret siġra u la safar tal-ajru bejtu fiha. Minix ċerta dwar xi qed jgħid. Għaliex tieklu tixorbu mal-Pubblikani u l-Midinbin? Midinbin? Min iħossu b'saħħtu m'għandux bżonn tabib, imma l-morda jeħtieġuh. Jien mhux lil ġusti ġejt insejjaħ, imma lil Midinbin, għall-indiema. Jekk biss immislu l-libsa. Jien infiq. Min mesni? Xi ħadd mesni għax ħassejt qawwa ħarġet minni. Jien nissejtek, Sinjur. Il-imbagħad 12 sena bit-tnixxija tad-demm. Infatti kull ma kelli fuq tobba, imma xejn. Imma kif missejt il-libsa tiegħek? Fiqt. Binti. Il-fidi tiegħek fejqitek. Mur fislim. Grazzi. Sejħila binti? Iva, xi ħadd li skont il-liġi kien ilu mniġġes 12 sena. Ġal mistħija tagħha u tal-ura ġieħa. Ma nafx wassal l-aktar fejqan. Il-qawwa jew il-ħniena tiegħu. La tibżawx merħla ċkejkna, għax missierkom li hu fis-sema oġbu jtikom is-saltna. Bijaw ġidkom kollu qasmuh lil-fqar. Ġemmaw il-ġid għalikom infuskom fis-sema u fadlu fluskom f'boros li ma jitmermrux. Hemm ebda ħallil ma jersaq, lanqas il-kamla ma tħassar. Għax fejn hemm it-teżor tagħkom, hemm hija qalbkom ukoll. Mara, inti ħlist mill-mar tiegħek. Ħarsu fiqet, da miraklu, ħarsu fiqet, ejjew waraw. Miraklu ieħor! Imbirek il-mulej, 18 sena. Alla jbirkek, Rabbi, Alla jbirkek. Hemm 6 ijiem fejn nistgħu naħdmu. Ejja f'dawk il-jiem biex kun tista' tfieq, imma mhux f'jum is-sibt.
u ċuħ boħra. Mux kull wieħed minnkom fjom is-sibt iħolli l-barru l-ħmar tiegħu mill-maxtura u jieħdu biex jisqih. Mela din il-mara li bint Abram imjassra mix-xitan għal 18-il sena. M'għandix tinħall għax illum jum is-sibt. Mitimba! Adultera! Adultera! Zenja! Zenja! Mallem, din il-mara nqabdet fil-fatt fl-adulterju. Fil-liġi tagħna Mose ordnalna biex nisa bħal dawn inħaġruha. Zenja! Ħaġruha! Ħaġruha! Zenja! Ħaġruha! Intom xtajdu? Mallem, għanna xieda ta' tnem min nies. X'ser nagħmlu b'dil mara? Min fostkom u bladnub jitfala u l-ewwel ġebla. Mara, fejn huma? Ħadd minnhom ma kkundannak? Ħadd, Sidi. Mela lanqas jien ma nikkundannak. Mur u millum il-qoddim titnibx iżjed. Erfani pa! Itla fuq spalti, tista' tara. Qed nara l-Ġesu! Jimur kontra l-liġi. Bidu ħareġ jiżra z-żerrija. Jikser is-sib. U għaw jiżra ftit miż-żerrija. Ħabib tal-Mitimbin. Jekk jemħaluħ ikompli jekk, kulħadd se jemnu u r-Rumani jieħdu azzjoni u jeqrdunna t-tempju. Oħrajn waqgħu far tajba. Mar nexxilhomx jaqbdu lil Ġesu f'nassa jew ixejnu s-segwaċi tiegħu. Imma kienu determinati li jwaffqu l-għajdut li ju kien il-Messija mwiet. U sabu wieħed lest li jitradih. Ġesu spiss kien jieħu lid-dixxipli fuq l-għoli taż-żebbuġ jitolbu. Dak il-lejl der inkwetat ħafna. Għaliex irqattu. Umu. U jitolbu biex ma titħlux fit-tiġrib. Ġuda. Bew sażel biex titradih lil bin il-bniedem. Mulej, tridna nagħtu bis-sejf? Ejja, arrestaw! Biżejjed.
Kien hemm għalfejn tiġu bis-sjuf u l-bsaten qisni xi ħallil. Kont inkun magħkom fit-tempju kuljum u qatt ma arrestajtuni. Imma din is-sija tagħkom. U s-seta ta' dlamijiet. Arrestawh! ħabibu, tradiħ? Wieħed mid-disċipli tiegħu? Wieħed li kollha konna nafu u nafdaw. Għassuħ sew. Dak il-lejl, il-gwardja ddewh biż-żmien u sawtuh. Provaqta min? Provaqta! Min sejtik li jmiss? Iqfu. Għattilkom iqfu. Ġibuħ qudiem is-Sinedri. Għajdilna, inti l-Messija. Jekk ngħidilkom, intom ma temnunix. Jekk nagħmlilkom mistoqsija, intom ma tweġbunix. Min issa l-qudiem bin il-bniedem ikun bil-qiegħda n-naħa tal-lemin ta' Alla. Mela int li bint Alla? Inti stess qed tgħidu. Għadu kemm qal dawwa. X'bżonn għandna ta' aktar xieta? Min itih l-awtorità x'jgħid dan? Issa smajtu għad-dawa, ħati. Aħna stess smajna dak li qal. Huwa ħati u ħaqqu l-mewt. Tlaqna bih għand Pilatu. Iva, tlaqna bih. Għalhekk ġabuh quddiem il-Gvernatur Ruman, Ponzu Pilatu. Ħakkim bla qalb. Pilatu kien responsabbli għat-tislib ta' eluf. U x'ġejtu tagħmlu hawn? Daqshekk kmieni fil-għod. Dar raġel qed ixewwex lil niesna. Ħoloq irvel fis-suq tat-tempju. Imma sibni ħati, jgħid li m'għandniex inħallsu taxxi lil Ċesari. Jistqar li huwa l-Messija. U re. Re? Int ir-re tal-Lut? Int qed tgħidu. Aħna m'għandniex req li Aħna għandna liġi u skondejn u għandu jmut għax qalli huwa li bentalla. Dar raġel m'għamel xejn li jisħoqlu l-mewt. Għalhekk sentih is-swat u nibatu. Jekk tħalli ħimur, allura m'intix ħabib tal-Imperatur. Salbu! Iva, salbu! Int, sawtu. Kull min jgħid li hu re huwa rebel kontra l-Imperatur. X'int tistenna, Pilatu? Ħudu lem! Aqtlu! Salbu! M'għamel xejn ħażin! Salbu! Salbu! Lura! Ersqu lura! Ersqu lura! Fom il-bot minnu! Ersqu! Lura! Ersqu! Għamlu l-wisa! Tersaq min-nofs!
fuq! Missiera ħafferelhom. Għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu. Int minċ il-Messija salva lilek u lilna. Qas minn Alla ma tibża. Int qiegħed taħt l-istess kundanna. U ma għamel xejn ħażin. Ftakar fija mulej, meta tidħol fis-saltna tiegħek. Tassew ngħidlek. Illum stess tkun fil-ġenna. Miegħi. Għal nofsinhar, is-sema ddalmet għal 3 sigħat. Missi. Fidejk jien. Nerħi. Ruħi. Ikun imbirek Alla. Dan tassew kien bniedem ġust. Kien hemm raġel ġust, membru tal-Kunsill, li ma kienx ħasem fil-kundanna ta' Ġesu. Kien jismu Giuseppe, minn Arimatea. Ġab permess minn Ponzu Pilatu sabiex jitfen il-ġisem ta' Ġesu f'qabar fil-qrib qabel ma jibda jum is-sibt ma nżul ix-xemx. Aħfrilna, qed infittxu l-ġisem tal-mulej. Kollox sew. Ejjew, għax issib dal-waqt magħna. Għaliex kellhom joqtluh? Jekk kien bin Alla, għaliex ħallihom joqtluh? Dawk il-mistoqsijiet kollha staqsejthom. Ġesu kellu l-poter fuq l-ispirti ħżiena. Anke l-mejtin semgħu minnu. Ma setax waqqaf dan? Imxejt waraj ħadd 3 snin, bit-tama li kien il-Messija li mwiet. Immissa mar. U jien x'kelli nagħmel. Din storja taqsim il-qalb. Imma għandha tmiem glorjuż. Kmien il-ħadd fil-ħodu, it-tielet jum wara li salbu l-Ġesu. Morna lura l-qabar. Ħadna magħna fwejjaħ li preparajna biex nidilku l-ġisem tiegħu. Il-ġebla mneħħija.
Pietru, Ġagbu, Ġwanni, isimgħu! Il-ġebla kienet imneħħija. Tħanna, imma l-ġisem ta' Ġesu ma kienx hemm. ħadu l-mulej mill-qabar u ma nafux fej poġġew. X'inhu? Il-ġisem ta' Ġesu mhux hemm? Morru u waraw. Wara li fela l-qabar, Pietru reġa' lura ma' dixxipli l-oħra. Imma jien bqajt barra. Naħseb u nibki. Is-soldati. Jew il-Fariżej ħaduh. Qatlu dak kollu li tamajna għalih. Għal-inqas, setaw iħallulna ġismu. Mara, għaliex qiegħda tibki? ħadu lil sidi. U ma nafx fejn qedu. Mara, għalfejn qiegħda tibki? Lil min qiegħda tfittex? Sinjur, jekk ħadtu int, għajd li fejn qedtu, ħalli mmur inġibu. Marija. Ma'lem! La tmissnix. Għax għadni ma tlajċ għand il-missier. Mulej, int ħaj! Mur, u għati l-aħbar lil-ħuti. Ma nsejtniex, Mulej. Alla ma ħallinix. Ejdilhom. Rajt lil-Mulej! Rajt lil-Messija! Għamil l-imwiet? Iva. Kif? Il-mewt ma tistax iżommu. Mela għalfej kellu jmut. Biex jirbaħ il-mewt. Dakinhar ma stajtx nifhem. Imma Ġesu dirilna bosta drabi wara. U għallimna. Mijiet ta' snin qabel ġie Ġesu, il-profeti kienu ħabru fl-Iskrittura li l-Messija li mwiet kellu jibati. Iżajja kideb, nifduh għal ħtijietna, afġuh għal dnubietna. Il-kastik li ġabilna l-paċi kien fuqu u permezz tal-ġrieħi tiegħu konna mfejqa. Il-profeta Mosè qal: dak li jkun imdendel ma' siġra u misħut minn Alla. Meta Ġesu miet fuq is-salib, ħa fuq s-saħta tagħna, is-saħta tiegħi ta' dnub u tal-mewt. Is-sagrifiċċju u l-qawmin tiegħu mill-mewt ħelsuna mill-qabda tal-ħażen, salvawna mill-ħakma ta' dlamijiet u fdewna minn ħajja ta' biża' u ta' mistħija. Din il-barka dak li Alla wiet lill-Abram meta qallu lil popli kollha fuq wiċċ l-art ikunu mbierka permezz tiegħu. Il-popli kollha? Anke n-nisa? Ġesu sejjaħli waħda minn uliet Abram. Int bint Aziza. Bint li jixtieq ibierek. Bħal dik il-mara li fejjaq wara 12 sena tnixxi d-dem.
jew bħali. Ħadd minna m'għandu bżonn jgħix fil-biża' jew fil-mistħija. M'hemmx bżonn iżjed li ma nidrux u ma ninstemawx. Fuq nnifsu Ġesu qal: L-ispirtu tal-mulej qiegħed fuqi, għax sejjaħli biex inwassal aħbar tajba l-fqajrin. U għabatni nxandar il-ħelsil l-imjasrin u nagħti d-dawl mill-ġdid lill-omja biex nagħti l-libertà lill-maħqurin u nafża li issa l-waqt li fiħalla se jsalva l-poplu. Ġesu mess lin-nies, anke lin-nisa li kienu maħkuma mill-mart u li kienu meqjusa bħala mniġsa, u fejjaqhom. Għalla mit-tfal, irġiel u nisa, sinjuri u fqar, ġusti u midinbin, u tom lura d-dinjità tagħhom waqt li urihom il-kumpassjoni kbira tiegħu. Fejja in-nies. Keċċa xjaten, ħeles irġiel, nisa u tfal mill-ħakma tax-xitan. U wera l-awtorità tiegħu fuq il-ħażin u fuq kull spirtu. Ġesu reġġa' lura mill-mewt l-ulied, bniet u subien. U wera li kellu l-qawwa anke fuq il-mewt, għalkemm ix-xitan u l-ispirti ħżiena emnu li kienu rebħu meta samru lil Ġesu mas-salib. Ġesu qam mill-mewt u rebaħ fuq il-qawwiet kollha tal-ħażen u tal-mewt. Mela hu kien il-Messija? Kien biss il-Messija mwiet u mibgħut minn Alla l-imbierek li seta' jagħmel il-mirakli li jagħmel Ġesu. Ġesu biss jistħoqlu l-fiduċja u d-devozzjoni tagħna. Għax hu l-unika wieħed mimli kumpassjoni u qawwa. Meta Alla ħalaq id-dinja, għamel ir-raġel u l-mara jgħixu fil-preżenza tiegħu, iħossu l-ferħ tiegħu. Dak kien il-pjan tiegħu. Imma m'emminniex u ma bdejniex il-kmand tiegħu. Dak l-att isseparana minn Malla u tebba relazzjoni intima ta' bejn ir-raġel u l-mara. Aħna wkoll komplejna din id-diżubbidjenza. Fl-Iskrittura naqraw m'hemm ħadd li ma jidnibx. Ir-riżultat ta' dan id-dnub hu il-mewt u s-separazzjoni minn Malla. Imma Alla ma kienx kuntent li aħna neqgħu mifrudin minn miegħu u minn imħabtu li ngħixu fil-biża' u l-mistħija. Għalhekk, bħalma provda l-muntun biex imut flok bin Abram, Alla bat lil Ġesu biex imut minn flokna. Il-ħajja, il-mewt u l-qawmien mill-imwiet ta' Ġesu reġġew lura ir-relazzjoni bejn Alla u daw kollha li jduru lejh u jimxu warajh. U din ir-relazzjoni Malla l-imbierek ma tintemx, lanqas meta mmutu. Il-kriminal fuq is-salib, hekk kif kien qiegħed imut, emmen f'Ġesu u Ġesu wedu illum tkun miegħi fil-ġenna. Dawk li jafdaw f'Ġesu jaħarbu mill-kastik etern u jagħmlu Malla għal dejjem. Kif? Billi jimxu warajh fil-fidi. Imma kif jista' jaċċettani? Aċċetta lili u lil-Marija. Kif ser nkun naf? Afda fih. Staqsih. Kelmu. Alla missieri fis-sema. Inti li jint qaddis u ġust. Grazzi li tħobbni. Jiena dnibt kontrik. Grazzi li batt lill-Messija mwiet Ġesu biex itemm is-saħta tal-mistħija u l-ħtija. Grazzi li jumiet minn floki. Irrid nimxi wara s-Salvatur tiegħi. Grazzi li ħfirtli u li aċċettajtni. Amen. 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 Grazzi. Grazzi. Ġesu qal, in-naċ tiegħi jarfu leħni
jiena nafhom u huma jimxu warajja. U jafek Rifka. U jħobbok. Dan hu l-bidu ta' relazzjoni eterna. Li tikber, hekk kif insiru nafuha aħjar. U nafdaw iżjed. Nikbru billi nobdu l-kelma tiegħu. Billi nitolbuh bil-fidi. U billi nkunu ma' dawk li jimxu warajh. U ngħidu lill-oħrajn dwaru waqt li nżommu quddiem għajnejna dak li qal Ġesu. Il-mulej jkun magħkom. Lili ngħatat kull seta fis-sema u fl-art u kull imkien. Morru mela, għamlu dixxipli mill-ġnus kollha, għamduhom fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. U għalmuhom jimxu ma' dak li ordnajtilkom jien. La tibżawx, għax araw, jiena magħkom dejjem sal-aħħar ta' żminijiet.